L-avukat William Kuxkiri li qed jidher għall-aħwa Alfredo George De Giorgio sejjaħ bħala inġusti l-kummenti li saru fil-konfront tal-imħallef Antonio Mizzi dwar it-talbiet li tresqu qudiemu għal ħelsi mill-arrest tal-eżekuturi fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fil-kumpilazzjoni tax-xhieda kontra Jorgen Fenech, l-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Melvin Tewma allega li qal lil Fenech biex ikellem lill-imħallef Mizzi biex jagħti l-ħelsi mill-arrest lill-eżekuturi. Iżda Jorgen Fenech ma ridx. Bl-avukat tal-Fulu wiċ-Ċiniż sejjaħ dawn il-kummenti bħala inġusti fuq l-imħallef Antonio Mizzi. Fil-fatt, kull talba l-ħelsi mill-arrest li saret quddiem l-imħallef Mizzi dejjem ġiet irrifjutata. Il-ġimgħa filgħodu quddiem l-imħallef Edwina Grima komplew jinstemaw is-sottomissjonijiet għal ħelsi mill-arrest tal-aħwa De Giorgio u Vince Muscat li ilhom arrestati minn Diċembru tal-2017. L-avukat tal-aħwa De Giorgio qal li George u Alfred Lestina taw il-ħelsi mill-arrest bil-kundizzjoni li jiġu massa bi brazzuletta elettronika u li jorqdu l-ħabs. Żied li huma lesti joqogħdu għal kundizzjonijiet oħra wkoll. Id-direttur tal-ħabs, il-Kurunell Alexander Dalli, xedt li l-brazzuletta elettronika tintlibes mill-priġunieri biex meta jinħarġu mill-ħabs l-awtoritajiet ikunu jistgħu jsegwu l-passi tagħhom. Qal li sa issa l-proġett beda fuq dawk il-priġunieri li diġà taw sentenza u jkunu waslu fl-aħħar tagħha. Xedt li din qed tintuża wkoll għal priġunieri li jmorru jaħdmu jew jitħarġu. Is-Sur Dalli spjega li meta priġunieri kollu l-brazzuletta jiġi segwit mill-control room tal-ħabs u jaraw fejn ikun qiegħed. L-imħallef Edwina Grima se tiddeċiedi dwar il-libertà kundizzjonata qabel jibda l-ġuri fil-konfront tal-akkużati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.